Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala djoċeżi se ninġabru għall-Assembleja Djoċesana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin, bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum it-tifkira tal-preżentazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej qegħdin nagħtu ġieħ il-Verġni Mqazza Marija, aħna u niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha li aħna wkoll nieħdu bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex fil-għena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu l-poplu tiegħi. U jien nammar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek. U l-mulej jieħu l-Ġuda bħala semu mill-wirt fl-Art Imqazza u jerġa' jaħtal lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem l-mulej intom il-ħajjin il-koll għax stembaħ mill-lamara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien ħinja int Verġni Marija li ġiet fid-dinja lil bin il-Missier Etern flimkien ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil bin il-Missier Etern. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kun nisel isejjaħ li ħinja. Flimkien ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil bin il-Missier Etern. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu, il-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil bin il-Missier Etern. U wera l-qawwa ta' driegħu, xeret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel lis-Setan minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil bin il-Missier Etern. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiet il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Flimkien
Ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil-bin il-missier etern. Ħinja dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien kif kien għadu qiegħed ikellem in-nies, ġew ommu u ħutu waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li jkellmuk. Iżdu wieġeb il dak li kellmu qallu minni ommi u min huma ħuti. Imbagħad mettidu li d-dixxipli tiegħu qal dawn ara huma ommi u ħuti għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-preżentazzjoni tal-Verġin Qazza Marija fit-Tempju ma nsibuhiex fl-Iskrittura. Qiegħda fil-letteratura apokrifa, fl-Evanġelju apokrifu skont San Ġakbu, fejn hemm illi il-ġenituri tagħha ppreżentaw lil Marija meta kienet għadha żgħira ta' 3 snin. Imma hemm tifsira importanti anki jekk ma nafux dettalji storiċi fuq x'sar eżattament u x'ma sarx, imma hemm tifsira hemmhekk illi mindu kienet għadha żgħira Marija ġiet ippreżentata lil Alla fit-Tempju biex hemmhekk hi mindu żgħira diġà qed tikkonsagra lilha nnifisha lill-Alla biex tagħmel ir-rieda tiegħu u hemmhekk fit-Tempju imbagħad tagħti qima lill-Alla u ssiri it-Tempju l-iktar importanti fejn Ġesu jitwieled imbagħad f'dan it-Tempju. U għalhekk hemm rabta kbira bejn din it-tifkira li qed nagħmlu llum u dan l-Evanġelju li smajna skont San Mattew meta jgħidlek illi Ġesu kien qed jitkellem u ġew ommu u l-qraba tiegħu li kienu qegħdin ifittxu li jkellmuh. U xi ħadd jgħidlu ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li jkellmuk. Issa f'ċirkustanzi normali tibda tgħid ma setax Ġesu waqaf milli kien qed jgħid jgħidilhom minuta waħda ħannara xi jridu u mbagħad inkompli u ħareġ naqra ikellem lill-ommu u lill-qraba tiegħu. Ma Ġesu m'għamilx hekk. Imma qal Ġesu min huma ommi, min huma ħuti. Mbagħad qal kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet dak huwa ħija u oħti u ommi. U b'dal kliem tiegħu qiegħed ifaħħar bl-iktar mod sabiħ lill-ommu, lil Marija. Għax hi kienet waħda mill-iktar, ngħidu l-iktar aħna l-ewwel waħda illi qalet ara jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek li lesta tagħmel ir-rieda tal-missier. U għalhekk dal-kliem mhux qiegħed b'xi mod jew ieħor ma jagħtix każ ta' ommu u jkompli jitkellem
imma bil-klim li qal Ġesu qed ifaħħar lill-ommu għall-aktar ħaġa importanti. Kien hemm ċirkustanza oħra fl-Evanġelju skont San Luqa meta kien hemm waħda mara fil-folla u għajtek li tfaħħar lill-ommu għax ommu. Ġesu qalilha imma tassew ngħidlek iktar ħinja minn dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla jħarsuha għax ommu kienet dik li semet il-kelma ta' Alla u ħarsitha. U għalhekk hawnhekk b'dal-kliem tiegħu qiegħed ifaħħar lill-ommu. U dak li sar fil-preżentazzjoni tal-Verġni Marija meta kienet għadha żgħira, jiġifieri d-dedikazzjoni tagħha biex hi tkun kollha kemm hi ta' Alla u tagħmel ir-rida tiegħu, hekk għamlet Marija u għal dan qed ifaħħarha hawnhekk Ġesu. Fil-fatt, irridu niftakru wkoll illi fl-Evanġelju l-aħħar kliem miktub li hemm li qalet Marija u propju dan meta fittix ta' Kana lil qaddejja qaltilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Mela dejjem hija hekk, dejjem hija t-tfittxija tar-rieda ta' Alla li hi lesta biex tagħmel dak li jrid Alla. U għalhekk dak li sar fil-preżentazzjoni tagħha fit-tempju twettaq propju b'din il-ħajja li fiha hi dejjem fitxet li tagħmel dak li jrid Alla anke fl-iktar mumenti ta' tbatija bħal meta narawha taħt is-salib. Il-messaġġ li jagħti lilna Ġesu huwa importanti ħafna. Għax qed jgħid aħna jodna wkoll membri tal-familja tiegħu. Meta aħna naċċettaw u nfittxu tassew dak li jrid Alla, jiġifieri li nagħmlu r-rieda tal-missier, Ġesu qed jgħid kull min jagħmel ir-rieda ta' missier dak huwa ħija u oħti u ommi. Lilna qed jgħodna wkoll bħala membri tal-familja tiegħu jekk aħna nfittxu tassew li nagħmlu dak li jrid Alla. U għalhekk dan li jixtieq għalina Ġesu li bħal Marija hi b'mod speċjali kienet ommu u l-ewwel waħda li tagħtina eżempju ta' dan. Imma aħna wkoll nieħdu l-eżempju tagħha u bħala nfittxu li nagħmlu dejjem ir-rieda ta' Alla f'ħajjitna. U hekk inkunu tassew qed ngħixu f'din il-familja tiegħu. Din l-imħabba, il-ferħ, il-paċi li iġġib din l-esperjenza li aħna parti mill-familja ta' Ġesu. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla f'din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llum fil-preżentazzjoni tal-Verġi Mqazza Marija kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja li aħna bħal Marija nfittxu dejjem li nagħmlu rida tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex inkunu dejjem strumenti ta' mħabba, ta' paċi, ta' għaqda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda fl-isptarijiet, fid-djar tagħhom, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, mod speċjali nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem u lejn il-qaħħom fi ħdanek u għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq niftakru wkoll illum fl-Assembleja Djoċeżana li qed tiġi propju organizzata f'dawn il-jumej il-bieraħ u llum
jitolbu biex tkun okkażjoni sabiħa l-Knisja f'Malta biex jitaraf dejjem aktar dak li l-Ispirtu ta' Alla qed jgħid lila u timxi skont dawn l-indikazzjonijiet li jagħtiha l-Ispirtu ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Li Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Ibnek għatina grazzja mulej li bis-saħħa ta' sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tjieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek Ibnek. Għax tasseħu jieġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq aħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bijgħatajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bijgħatajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom inqa' nitolbuk it-tifħer tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi l-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddi tiegħek mira ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatli lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru lil menuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek intajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala dioċesi se ninġabru għall-Assembleja Dioċesana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum. Komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba il-gwerer u l-ġlied, speċjalment dawk li huma vittmi tal-aggressjoni u tal-vjolenza. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jgħinna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiegħi sart nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina tobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri sadnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisan pirek il-frott ta' ġuftijek,
Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kienu inkorunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi memlija l-murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina u pija ħalwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saat nagħtek
ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina, Iben Alla li frejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinita qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Omm Alla. itlob għalina, Imqazza 17 bejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om liżjed safja. itlob għalina, Om liżjed nadifa. itlob għalina, Om blateba. itlob Om għalina, li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aċeb. itlob għalina, Om tal-parir tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob Kewba għalina, ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosario mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom biex Alla. ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talban San Mikil Arkanġu tħollalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna kontra l-ħazen u t-nassis ta' demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja ta' sema. Itfa bil-qawa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħsena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li le kalla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kum missira li wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallna l-grazza ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Paruskassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.